Il-Ministru għall-Intern, Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri u l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard ordinaw li ssir inkjesta dwar l-omiċidju li seħħ fraħan ġdid it-tlieta filgħodu. Dan qed jagħmluh skont il-poter motililhom mill-att dwar l-inkjesti. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Camilleri spjega li l-inkjesta se tkun immexxija mill-imħallef irtirat Jeffrey Valencia u li se tistabbilixxi l-fatti brabta ma' dan il-każ. Din l-inkjesta ser tkun mistennija li timxi pass pass ma dak kollu li ġara, tistabbilixxi eżatt x'ġara minn kull entità illi kellha kwalunkwe rwol f'dan il-proċess kollu biex imbagħad abbażi tagħha jekk ikun hemm bżonn jittieħdu deċiżjonijiet oħrajn. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Camilleri spjega li fost l-oħrajn il-qorti kienet ħarġet ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. Mill-informazzjoni li waslet għandi jirriżulta li f'Awwissu li għadda il-vittma għamlet rikors quddiem il-qrati tagħna u wara li semgħu il-partijiet il-qorti ddeċidiet li toħroġ ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. Dan il-każ kien segwit wara li f'Mejju li għadda kien sar rapport mill-vittma, il-Pulizija informat li ħarġu charges fil-konfront tal-persuna sospettata illum. Il-Ministru Byron Camilleri żied jgħid li madankollu din l-azzjoni xorta ma kienx biżżejjed biex tiġi evitata din it-traċedja, għal ukoll li jinsab informat li kien hemm drabi fejn il-vittma ġiet assistita. Il-Ministru Camilleri semma wkoll diversi azzjonijiet li ttieħdu biex pajjiżna tkompli tiġi indirizzata l-pjaga tal-vjolenza domestika. Fost oħrajn, semma twaqqif ta' taqsima tal-vjolenza domestika fiħdan il-korp tal-Pulizija li taħdem mal-vittmi ta' vjolenza ta' dan it-tip u l-emendi legali li daħlu fis-seħħ ftit ta' xhur ilu dwar il-femiċidju. U għannota li minkejja dak li sar, l-ebda kelma ma tista' tkun ta' konsolazzjoni għal qraba ta' Bernice Kassar huwa tal-kelma li l-Gvern se jibqa' jieħu l-passi kollha neċessarji biex tiġi miġġielda l-vjolenza domestika. Intant brabta ma' dan il-każ, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard li bħalissa jinsab imsiefer brabta ma' impenji tal-Gvern ikkummenta fuq il-medja soċjali dwar dan il-każ. Il-Ministru għall-Ġustizzja qal li kien f'kuntatt mal-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u flimkien qablu li tinfetaħ inkjesta b'mod urġenti.